Għalija l-arti tal-mużajk tirrikjedi il-paċenzja u d-dedikazzjoni ta' meta xi ħadd qed jaħdem biċċa jewelry. Però mbagħad fl-istess ħin għandha wkoll element ta' boldness u tenaċità illi jiena nara ħafna fl-arkitettura. L-imħabba lejn il-mużajk jew inkella l-espressjoni tal-mużajk bħala forma artistika fil-ħajja tiegħi hija pjuttost riċenti, però jekk inħares lura nirrealizza illi minn dejjem il-mod kif inħares lejn id-dinja ta' madwari jew jekk inkella jekk qiegħda nagħmel xi ħaġa artistika, dejjem inħares lejha bħala kompożizzjoni ta' affarijiet żgħar illi qed jagħmlu dik it-totalità jew dik l-arti. So anke jekk kont impinġi b'tali mod illi il-pixels id-daqqiet tal-pinsel, il-pinsellati mhumiex kollha blendjati flimkien, imma tara il-waħdiet fejn xulxin li mbagħad meta tara mill-bogħod inti ħatara l-arti waħda bħala kompożizzjoni. Jekk inħares iktar il-bogħod, meta kont żgħira u konna isjuf inqattawhom fejn il-baħar, wieħed mill-passatempi tiegħi kien li nfittex ħġieġ kolorit fiċ-ċaq u nipprova nagħmel xi ħaġa artistika bih. Ġifieri fil-verità mingħajr ma naf li kien mużajk jisa minn dejjem kienet hemmhekk. Però mbagħad meta kont qiegħda nistudja biex insir perit waqt il-kors tal-arkitettura, ovvjament iltqajt ma' Gaudí, Antoni Gaudí, u meta rajt ix-xogħol tal-mużajk iġġennint. Mort Spanja biex nara l-proġetti kollha tiegħu u kif kont hemmhekk kont naf li rrid nagħmel xi ħaġa tal-mużajk. U l-ewwel proġett li għamilt xtrajt il-madum ta' kolorit, bdejt inkisser u għamilt proġett kbir. Però imbagħad bdejt ninduna illi iċ-ċeramika ma kienx qisu l-medium tiegħi u bdejt nagħmel ftit riċerka u iltqajt mal-ħġieġ mal-iżmalti. L-iżmalti huwa ħġieġ partikolari li jintuża ħafna speċjalment l-Italja, li ilu jintuża ħafna u hemmhekk kif jgħidu bl-Ingliż I got hooked completely. Huwa ħġieġ oħxon qisu 1 centimeter. Il-kuluri, l-ammont ta' shades ta' kuluri hija inkredibbli, ġifieri meta mmur hemmhekk niġġennen letteralment. Hija teknika affaxxinanti ħafna anke kif isir il-ħġieġ. Peress li hemm ħafna kuluri u ma mhux dejjem nista' mmur jiena personalment, nibgħat sketch u jistgħu jabbinaw lek kuluri ma' dak li inti tkun skeċċjajt, eċċetera. Jiġi manufatturat format tont u tażel li tixtri kemm trid minnu. Eżin jew biċċiet kbar, inkella mbagħad nibda inkisser jiena stess f'biċċiet iżgħar skont kif għandi bżonn, inkella l-istess kuluri li nixtri f'format kbir nixtrihom ukoll diġà imqattajn pretaljati il għaliex ovvjament jiffaċilitaw ftit il-proċess. Apparti il-solid colors, ħafna mill-kuluri wkoll huma available trasparenti.
allura dejjem qed iddaħħal effett bl-istess kulur qed toħloq effetti differenti. Però apparti l-iżmalti hemm tip ta' ħġiġ ieħor bħal ħġiġ li jintuża l-stained glass eċetera, li kultant nuża, u nuża wkoll irħam ta' tipi differenti. Jista' jintuża njam, bil-mużajk verament tista' tuża l-materjali kollha, però jiena prinċiparjament nuża l-iżmalti u l-irħam bħala the main materials. Dak huwa l-materjali li qegħdin naraw, imbagħad ovvjament hemm il-materjali li trid tuża biex inti tagħmel kompożizzjoni sieħa, ġifieri trid il-base, il-materjal għall-base li jista' jkunu diversi skont jekk hux qed taħdem biċċa arti li ħadd tintuża barra jew hux ħadd tintuża ġewwa. Materjali bħala tipi ta' kollha differenti skont materjali qed tuża. U f'dan ir-rigward ovvjament il-preparazzjoni tiegħi bħala perit tgħinni għaliex ovvjament il-materjali nafhom. Allura nesperimenta ħafna u naħseb hija xi ħaġa li vera toġobni f'din l-arti illi kull biċċa għandha ftit unknown. Mela rrid nibda nesperimenta bil-materjali, it-tip ta' kollha li ħanuża, it-tip ta' backing li ħanuża, kif ħandendel kultant ikun ikkomplikat, imma jagħmilha iktar eċitanti u iktar partikolari għalija bħala forma ta' arti. Il-kuluri jien għandhom preżenza partikolari ħafna f'ħajti. Inħobb il-kulur ħafna, ma nistax hemm kuluri favoriti, imma huwa il-kulur illi jinħobb, anke jekk huwa abjad, għalija għandu hija dinja. Kuluri fil-materjali ta' ħġiġ huma qawwija huma vibranti, ikellmuni. Inkun fejn inkun jiena, nkun qiegħda nħares lejn il-kompożizzjonijiet tal-kuluri. L-ikbar ispirazzjoni hija ovvjament in-natura u b'mod partikolari l-baħar. Il-baħar nħobbu ħafna, nħobb il-mod kif jinbidel il-kulur tiegħu skont it-temp, skont il-kulur, skont ir-riħ kif qed jimxi fuq il-wiċċ tal-baħar. Ġifieri baħar żgur hija ispirazzjoni kbira ħafna, però bl-istess mod jista' jkun insett, tista' tkun fjura, tista' tkun sempliċement parti minn pjanta, ġast werqa. Imma il-kompożizzjonijiet tal-kuluri fin-natura ituni ħafna ispirazzjoni biex nista' noħloq il-palett għal diversi biċċiet ta' możajk illi għamilt u illi nkompli nagħmel. Jekk jiena rrid pereżempju turkwas ċar, ma nistax nuża kulur wieħed biss, imma rrid nagħmel kompożizzjoni ta' turkwas ċar. Allura hekk irrid inħallat mill-inqas 4-5 minn dak il-kulur, nista' ndaħħal ukoll kulur trasparenti biex ir-riflessjonijiet tad-dawn naf li ħajħorġu aħjar, il-texture li ħadd inħoloq ukoll għax pereżempju qed nuża shades differenti, kważi ħadd inħoloq texture differenti. U mbagħad pereżempju mat-turkwas f'dal każ qed inħallat ftit touches ta' vjola u ta' aħdar għax naf illi dak il-kuntrast ħajikkumplimenta l-kulur. U inti l-mużajk ma tħarriġ aħna meta taraħ mill-viċin jekk tara close-up ħatara ħafna kuluri differenti.
Meta taraħ mill-bogħod, il-kompożizzjoni ħadd inġabar u ħadd taqraħha f'ħaġa waħda. Allura dejjem ukoll l-artista għandu dik f'moħħu illi r-riżultat finali qed tara kompożizzjoni totalità ta' dawk il-biċċiet iż-żgħar. Il-proċess dejjem jibda minn idea. Kultant laqas biss inkun qiegħda naħdem hawnhekk imma nkun qed nagħmel xi ħaġa oħra u tiġini idea ġo moħħi u niskeċċja. Pereżempju dan każ għax għandi l-biċċa tax-xogħol qiegħda hawnhekk il-możajk. Ġifieri letteralment għamilt sketch vera żgħira. Bdejt naħseb kif nista' naħdimha il għaliex tista' tuża teknika differenti ta' kif taħdem. Minn din l-sketch imbagħad iddeterminajt is-size li rrid il-możajk li jkun u kabbart, okay? Ġifieri ovvjament by photocopying kabbart. Issa ħabba l-fatt li rrid nibqa' faithful għal din l-sketch, ħdimt b'mod illi nuża mesh li titpoġġa fuq id-disinn u hekk jiena meta qed naħdem nista' niffollowja dak li għandi skeċjat. Anka l-kuluri ikunu qegħdin jgħinuni, ġifieri f'dal każ bqajt faithful ħafna għal dak li skeċjajt kemm in terms ta' disinn kif ukoll in terms ta' kulur. Qegħdin naraw il-riżultat finali. Hija letteralment l-isketch imkabbra finalizzata bil-materjal. Ħdimt fuq il-mesh u r-riżultat hu li jisni għandi maduma sħiħa. Jiġifieri din hija tip wieħed ta' applikazzjoni. Mhux dejjem naħdem hekk, ovvjament naħdem hekk meta nkun irrid niffollowja sketch ħafna iktar fid-dettall. Is-sabiħ ta' dat tip ta' mużajk u wkoll illi hemm effett sculptural effect in it, ġifieri jiena nuża il-materjal f'livelli differenti il għaliex meta taraħ mill-bogħod id-dellijiet li l-partijiet l-għolin ikunu qed jitfgħu fuq il-partijiet il-baxxi, il-mod kif jaqbad id-dawl huwa drammatiku kważi fil-livellijiet. Hawnhekk qed naraw ukoll kif il-kuluri huma binati. Ġifieri l-kompożizzjoni tal-kulur hija importanti ħafna. Li kull kulur jekk jiena qed nagħmel l-aħdar, noħolqu minn shades differenti ta' aħdar. Inkella tiġi il-kulur jiġi flat ħafna, jiġi monotonu. Jalija naħseb li m'hemmx differenza kbira ħafna bejn il-mużajk u l-arkitettura għax vera nħossni illi qiegħda nibni. Ma kull biċċa bħal meta qiegħda infassal kunċett f'disinn arkitettoniku jew inkella meta qiegħda on-site u nara dak il-proġett qiegħed jitwettaq. Il-mużajk hija dinja fejn li tinħoloq bejn l-artist u l-udjenza ibbażata fuq din l-interplay bejn il-kuluri differenti, il-textures differenti li jintużaw, id-dellijiet, l-ispazji li huma importanti daqs il-biċċiet, dak li nsejħulu massing, il-proporzjonijiet, ġifieri għalija vera relatata ħafna mal-arkitettura. Importanti li jkollok idea ċara ta' dak li trid tagħmel għaliex pereżempju f'dal każ inkella ir-riżultat ġeometriku assolutament mhux se joħroġ. Hawnhekk qed naħdem direttament bid-direct method ukoll dak li jissejjaħ direct method imma fuq injam, fuq plywood. L-odda li nuża biex inqatta l-iżmalti, il-ħġieġ l-oħxon,
hija din illi ma tantx iżviluppat matul iż-żminijiet. Hija teknika antika u baqgħet tintuża din it-teknika. L-Italja tissejjaħ martellina u di li qed naraw blokka tal-injama hawnhekk normalment ikun zokk, biċċa minn zokk ta' siġra u jissejjaħ ċeppo. U hawnhekk għandna x-xafra li naqtaw fuqha li l-Italjani jsejħulha taljolo. Ovvjament din it-teknika tintuża kullimkien, bl-Ingliż insibuha hammer and hardy. Għalkemm tidher ftit rudimentari bħala għodda, sorprendenti kemm tista' taqta' to size and to shape. Il-martellina għandha tarf apposta biex taqta' l-ħġiġ u hemm tarf apposta biex taqta' ġebel jew irħam. So it's a very basic way of cutting. Huwa sabiħ ukoll il-mużajk għaliex hija arti tangibbli. Ħafna drabi meta jiġu n-nies hawnhekk biex jaraw qabel probabbilment ikunu raw ritratt. L-ewwel ma jagħmlu imissu għaliex jistiednek biex tmissu, mhux bħal il-pittura nħobba ħafna jiena, imma iż-żeba jisna drajna nirrelataw magħha għandit se flat medium, mhux dejjem, imma peress li għandek materjal illi għandu kuluri qawwija, illi tara r-riflessjonijiet tad-dawl fuqu, jistidnek tmissu. Allura r-relazzjoni bejn l-artist u l-arti li jkun ħoloq u l-udjenza li qed tara hija vera qawwija. Pereżempju din nara ħafna meta nagħmel xi workshop ma' tfal. Ir-reazzjoni tagħhom għal fatt li qed jużaw dal-biċċiet u qed waħluhom u dal-biċċiet qed jagħmlu qed jingħaqdu f'xi ħaġa sabiħa u l-fatt li qed nimissu dan il-biċċiet kesħin jew ftit inigżu jew toħloq relazzjoni vera profonda bejn l-arti, l-artist u min qed igawdi dik l-arti. Apparti dan it-tip ta' kif naqta l-ħġiġ, u mbagħad ovvjament nużaw ukoll dawk li jissejħu nippers, again xejn għodda sempliċi, imma għodda effettiva ħafna. Kull fejn insifer, kull fejn immur, l-ewwel ma nfittex huwa l-mużajk. Jekk nitkellmu fuq l-Italja hija dinja ta' mużajk. Fl-istorja klassika, ġifieri f'postijiet bħal Ravenna, eċetera. Però mbagħad hija imdawrin ukoll fl-Ewropa b'artisti moderni kontemporanji li huma artisti kbar ukoll. Wieħed mill-favoriti tiegħi huwa Taljan ukoll, kombinazzjoni Giulio Menossi li għandu din l-espressjoni dinamika ħafna tal-mużajk. Fil-fatt waħda mill-ħolm tiegħi li jirnexxieli immur l-istudio tiegħu u nagħmel ftit xogħol miegħu. Il-mużajk huwa wkoll dit taħlita ta' teknika u knowledge tal-materjali illi dejjem qed tistudja jew tfittex materjali li huma adegwati għal dik il-biċċa ta' mużajk li se tagħmel. Xaġa affaxxinanti fuq il-mużajk huwa infatti jissejjaħ the eternal painting. Li ħabba il-fatt li huwa kompost minn materjali b'saħħithom ma jiddeterjorax.
partijiet minnu jistgħu jiddeterjoraw. Ma jekk iħarsu madwarna fl-arkeoloġija, ħin kollu għadhom isibu, pereżempju, fit-Turkija, findings ta' art, paviment sħiħ illi qed jiġi li jkun sar skaf u nstab u jkun għadu kważi intatt għaliex ħabba l-fatt illi jekk dawn biex kellhom bżonn jagħmlu paviment, allura għamlu mużajk, użaw materjali li huma b'saħħithom, anke jekk dawn għadda żmien minn fuqhom kien hemm il-ħamrija fuqhom kien hemm il-preżenza tal-ilma, jirnexxielhom illi they survive the test of time. Malta għalkemm għandna xi ftit preżenza tal-arti tal-mużajk anke narawha fejn għandna ruins ta' żmien ir-Rumani pereżempju, rajniha b'mod kbir fil-Knisja ta' Pinu, dak huma artisti magħrufin ħafna li jiena nammirhom ħafna. Però apparti hekk il-forma il-mużajk bħala forma ta' arti nara li għadha ma laħqitx ħafna lin-nies Malta u dija waħda mill-affarijiet li vera nixtieq illi jirnexxieli b'xi mod nagħmel forsi ma' artisti oħra tal-mużajk lokali illi din il-forma ta' arti inwassluha iktar lin-nies għaliex nemmen ħafna fil-qawwa li għandha. Anke s-sinifikat ta' meta inti qed tuża biċċiet ta' materjali mkissrin il-waħda tessera waħda weħida ma tantx għandha sinifikat, imma meta qed taqqat il-ħafna tessere qed toħloq forma ta' qed toħloq kompożizzjoni artistika illi hija qawwija li għandha meaning. Allura anke dan il-messaġġ wara l-mużajk, pereżempju narah jaħdem ħafna meta naħdem ma' tfal. Anke ħdimt ma' xi gruppi adulti jirrelataw ħafna mal-mużajk imħabba din li għadni kemm spjegajt. Bħal kull forma ta' arti oħra, hemm li qed toħlom, hemm l-immaġinazzjoni, l-kreattività u letteralment jisek qed tibni ħolma fejn wieħed jista' jew isib lilu nnifsu jew anke fejn wieħed jista' jintilef.